Ministru, il-Gvern qed jagħmel ukoll kampanja qawwija fuq it-2 cents roħs li kien hemm fil-petrol. Il-Prim Ministru qed ipoġġi dan il-fatt bħala kisba pjuttost kbira. Kif taħseb li se tolqot lill-deputati li fl-aħħar xhur ingħataw promozzjonijiet u ngħataw post u ħadu eluf? Kif ukoll lil min għandu l-mara tiegħu li ħadet promozzjoni qawwija ta' 13,000 fil-xahar is-sempliċi 2 cents żieda fil-petrol. Ma taħsibx li hemm paragun kbir bejn dak li qed jgħidu l-Ministri u dak li qed jgħidu l-poplu. Grazzi, dalgħodu kelli l-opportunità biex nintaqa' ma' xi nies mill-business community. The stability mod partikolari ta' diesel price qed tipprovdi opportunità kbira għall-business community. Diesel price se jkun ilu l-istess għal medja ta' 15-il xahar, which is no mean feat in Europe, fejn il-prezzijiet qed jiżdiedu b'mod eżaġerat. U l-paragun però bejn dak li qed jieħdu l-Ministri u dak li qed jieħu l-poplu. Min qed jieħu 13,000 fix-xahar u min qed jieħu 2 cents. Far from it, il-raħs tal-diesel petrol jieħdu kulħadd.